Fil-birgu il-Prim-Ministru Robert Abela ltaqgħu tkellem għall-għexieren ta' persuni li kienu qegħdin jagħmlu x-xirja tagħhom. Dan meta qed li ta' filgħodu żar is-suq ta' din il-lokalità fejn personalment seta' jwieġeb u jispjega dwar numru ta' inizjattivi li ħall-Gvern bilan li jgħin lin-nies. Fuq id-dimnet issemma dak imħabbar fil-budget u li se ikun implementat fosthom iż-żidiet fil-pensjonijiet li l-pensjonanti bdew jirċievu minn Jannar. Ma' diversi persuni diskussjoni daret ukoll fuq dak imħabbar riċentament bi 70 miljun euro se jkunu investiti fin-nies. Bżieda fir-rifussjoni tat-taxxa u ċekk addizzjonali għandhom jitħallew iktar flus fil-but, tkun stimulata l-ekonomija u n-nies ikunu mejjuna jaffaċċjaw aħjar ċertu effetti tal-pandemija bħal dak fuq il-prezzijiet. Il-Prim Ministru spjega kif dawn kienu kollha deċiżjonijiet imnebħa meħtieġijiet tan-nies u fil-birgu il-Prim Ministru sema wkoll dwar l-isfidi u s-suġġerimenti tal-persuni li ltaqa' magħhom.